Għal-bosta Maltin l-interess fit-tazza tad-dinja ta' din is-sena naqas kmieni wara li l-Ingliżi u l-Italjani sfaw eliminati fl-ewwel stadju tal-kompetizzjoni. Iżda żgur li din l-edizzjoni se tiqpa' mfakkra l-logħob offensiv li ddomina l-partiti sa mill-bidu nett. B'total ta' 170 gowl s'issa jonqos biss gowl wieħed biex it-tazza tad-dinja fil-Brażil tikser ir-rekord bħala l-aktar edizzjoni li fiha ġew skurjati gowls. Minkejja l-ispirtu sportiv illi bih intlabu l-maġġoranza tal-logħob, il-kontroversi u s-sorpriżi ma naqsux. Il-gidma ta' Suarez, is-suċċess tal-Kosta Rika u it-telfa umiljanti tal-Brażil jispikkaw. Iżda x'kienu l-aktar momenti li se jiqpaw fil-memorja tan-nies. Minkemm kienu ħsin għall-Ingliżi dik kien nibqa' niftakar żgur. L-umiljazzjoni li ġarbu l-Brażilu. Suarez biex gidem xi ħadd hux. That I was in this beautiful country watching it. It saves style goalkeepers. Little Brazil, allow taba. England going out, that's what I remember. Saqsejna wkoll min kien l-aktar player li spikka fl-20 edizzjoni ta' tazza tad-dinja. Messi, Neymar, Sabuejo. Van Persi. Schwan Steiger. Wajali, Neymar. Player kontra kelli ta' Suarez. Għax kienet pasta żgħata. Kollha jogħġbuni.